Ir-rapport li kien ippreżentat mill-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna u kien approvat b'maġġoranza għandu lan li jistabilixxi sistemi aktar b'saħħithom ta' awditjar interni. Dan fid-dawl tax-xokk li l-Unjoni Ewropea ħadet wara l-kriżi fil-Greċja. Hekk kif stqar waqt intervista fuq l-edizzjoni ta' Aħbarijiet ta' filgħodu l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna. Kenna dak l-inċident illi beda biex ngħidu hekk il-kriżi ekonomika u finanzjarja fl-Ewropa. Il-fatt tal-Greċja illi kienet qiegħda tawweġ b'mod minn taħt l-istatistika tagħha. Qabel l-Unjoni Ewropea ma kellix il-mekkaniżmu biex tiċċekkja l-istatistika. Ħadd ma kien jemmen jgħidlek imma dan-l-istatistika tal-Greċja allura kien ma kinux jiċċekkjawhom? Le, ma kinux jiċċekkjawhom. Għax il-Eurostat ma kellix il-mandat biex tagħmel audit fuq l-istatistika. L-Unjoni Ewropea llum il-ġurnata iżda saret poġġi impenn akbar min-naħa tal-gvernijiet fil-konfront tal-istatistika tal-finanzi pubbliċi. Illum iktar mill-bieraħ l-Unjoni Ewropea ttieħu ċertu deċiżjonijiet u anke sanzjonijiet fuq pajjiżi, scoreboards u b'indikaturi illi wieħed jistenna li jkunu l-istatistika tkun fiera, ġifieri tkun ċara u vera. Aħna fil-passat, per eżempju, l-istatistika kienet toħroġ meta jidhirlu l-gvern, meta ma jaqbillux ma jurijiex jekk kun hemm elezzjoni, kun hemm indikatur ħażin ħallija u joħroġa wara l-elezzjoni. Il-professur Cicluna li huwa l-Viċi President tal-Kumitat Ekonomiku Monetarju tal-Parlament Ewropew għalli fid-dawl tal-qafas il-ġdid tal-governanza ekonomika fih dan l-Unjoni Ewropea, statistika ta' kwalità għolja hija vitali.